Il-Kummissarju għas-Saħħa Mentali Dr. John Kakija żvela li żgħażagħ li qed ikollhom bżonn kura b'rabta ma' saħħa mentali minħabba l-problemi li jirriżultaw mid-droga sintetika saru xi ħaġa komuni ħafna. Fil-programm Ħinek Twieġeb li xxandar fuq One, il-Kummissarju iddikjara hekk. Sfortunatament qed immissuhom kuljum. Sitwazzjonijiet ta' nies żgħażagħ partikolarment imkissrin bid-droga sintetika qed immissu magħhom kuljum. Tinsiex li fl-uffiċċju tiegħi jgħaddu minn qudiemi il-persuni kollha li jinżammilhom id-dritt li jidħlu fl-isptar kontra l-volontà tagħhom. Ġifieri nies il qegħdin ġew l-isptar psikjatriku qegħdin jirċievu kura psikjatrika kontra l-volontà tagħhom. Il-Kummissarju tkellem kif l-ewwel indikazzjonijiet huma li każi ta' dan it-tip jagħmlu wieħed minn kull 4 ta' persuni li ddaħlu għal kura mentali s-sena li għaddiet. Minn kalkoli preliminari għatom mhumiex finali li qegħdin naħdmu fuqhom bħalissa fuq il-rapport ta' dawk in-nies li daħlu matul l-2017, nikkalkula li madwar kwart tan-nies li daħlu ġo l-isptar ġo servizzi ta' saħħa mentali akuti kontra l-volontà tagħhom kienu problema ta' droga, ħafna minnhom ta' droga sintetika. John Kakija fisser kif wieħed tant ikun imkisser li ma jkunx jista' jiddeċiedi hu. Għax tant ikunu mkisrin dawn in-nies li mhux kapaċi jagħmlu jew jindunaw fiex qegħdin. U allura jkollhom jinżammu f'dak il-perjodu żgħir li tagħmaw żgħir kemm jista' jkun, qasir kemm jista' jkun għal kura kontra l-volontà tagħhom. Il-biżgħi li l-affetti jibqgħu għal dejjem. Id-droga sintetika qed tagħmel ħsara irreparabbli u naħsbu li irreparabbli għax anke fuq din il-biċċa xogħol fuq hija tant ġdida sitwazzjoni li ma nafux eżatt x'inhuma il-long term effect ta' droga sintetika fuq il-moħħ, però naħsbu li bidliet jafu jkunu ta' natura iktar permanenti. F'Diċembru li għadda, il-Gvern ippubblika avviż legali li jagħmel id-droga sintetika flakka u drogi oħra simili illegali f'pajjiżna. Is-sustanzi li ġew projbiti huma forom ta' drogi sintetiċi li ħallew 20 ta' persuni mejta madwar l-Ewropa. It-tliet sustanzi msemmija m'għandhom l-ebda tip ta' użu mediċinali, terapeutiku jew industrijali u għalhekk l-avviż legali ma ffettwa lill-ebda prodotti ieħor fis-suq.